Il-ħadd it-tajjeb. Illum 6 ta' Awwissu il-festa tat-Trasfigurazzjoni tal-Mulej li hu l-mument meta Ġesu wera l-glorja tiegħu bħala Alla magħmul bniedem lid-dixxipli l-aktar qrib tiegħu ftit qabel ma għadda mill-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella tas-Salvatur fil-Kalkara li fiha llum qed jiġi inawgurat il-kwadru titolari li sar mill-artist Paolo Camilleri Cauchi wara li l-oriġinal ta' Mattia Preti insteraq fl-invażjoni Franċiża f'Malta fl-1798. Imexxi l-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi flimkien mal-Kappillan Dun Brian Gelanze. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Qegħdin hawnhekk f'din il-kappella sabiħa dedikata lis-Salvatur, kappella mibnija din il-kappella fl-1680 qabel kien hemm kappelli oħra wkoll dedikati lis-Salvatur. U hawnhekk għandna t-titolar sabiħ li qed ninawguraw illum fil-fatt huwa ta' Paolo Camilleri Cauchi. Qabel kien hemm titolar Salvatur ta' Mattia Preti, però dan kien insteraq fl-1798 fil-blokk tal-Franċiżi u għalhekk l-okkażjoni sabiħa llum illi propju fil-festa tat-Trasfigurazzjoni tal-Mulej għandna hawnhekk din iċ-ċelebrazzjoni minn din il-kappella u għandna wkoll dan il-kwadru sabiħ li qed inawguraw. Sellem il-nies kollha hawnhekk preżenti anki barra l-kappella wkoll u lilkom ukoll qed issegwu fuq it-televiżjoni u social media, nistedinkom ħalli llum niċċelebraw flimkien din il-festa sabiħa tat Trasfigurazzjoni tal-Mulej. Meta il-Mulej wera ta' ħjiel tal-glorja tiegħu li tlieta mid-dixxipli tiegħu l-iktar qrib u dan il-ħjiel kien ta' għajnuna li jom mbagħad biex jiftakru li Kristu huwa Kristu glorjuż rebbieħ avolja kellu jgħaddi qabel mill-passjoni u l-mewt tiegħu li twasslu mbagħad għall-glorja. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi fl-ard medmin ta' rida tajba. Faħruk, berkuk, nadorawk, natuk ġieħ,
irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħinna lina, inti tneħħi drubiet tad-dinja għat-talb tagħna, inti qiegħed fuq il-lemmin tal-missier ħinna lina, għaliex inti waħdek Għażiż, inti waħdek mulej, inti waħdek glori Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Jgħat jikkonċelebru miegħi wkoll x'jgħat naqra hemm Father Brian Ġelanze li huwa l-kappillan tal-parroċċja tal-Kalkara li ringrazzjah ukoll għall-ħidma tiegħu f'din il-parroċċja u anki għal din l-okkażjoni sabiħa tal-lum. U Alla fi trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini insaħħaħt il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' missirietna u b'mod tal-aġeb urejt minn qabel kif aħna nsiru tas-sew wlied adottivi tiegħek. Għamel li aħna għaddejja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-Għażiż biex jistħoq ilna nsiru werrita miegħu. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-profeta Daniel. Jien, Daniel, kont qiegħed inħares meta tqegħdu xi tronijiet u wieħed xieħ fil-omor għad bil-qiegħda. Il-biesu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Il-sna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn qudiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' għaxriet ta' eluf weqfin qudiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kotba nfetħu. Bil-lejl derli li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej fi sħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fil-omor u tressaq qudiemu. U lilu ngħatat ħakma, ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sin. Il-ħakma tiegħu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u s-saltna tiegħu ma tinqeridx. Il-kelma tal-mulej. Nroddu. Il-mulej isaltan u l-fuq mill-art kollha. Flimkien? Il-mulej isaltan u l-fuq mill-art kollha. Il-mulej isaltan ħatifraħ l-art, ħajjifirħu ħafna gżejjer, sħab u dlamem madwaru. Is-sewwa u l-ħaq, is-sisin ta' tron tiegħu. Flimkien? U l-fuq mill-art. Ħaxxema jdubu l-montanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru s-smewiet il-ġustizzja tiegħu u l-popli kollha jaraw is-sebħ tiegħu. Flimkien? Saltan u l-fuq mill-art kollha. Għax inti l-mulej, il-fuq mill-art kollha, il-fuq mill-allat, inti ħafna olejt. Flimkien? Il-mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Qari mit-tieni jitra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta rrafnikom dwar is-seta ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta uħa mingħand Alla l-missier ġieħu sebħ u leħen mit-tron ta' Alla nstema' jgħid għalih. Dan u ibni, il-Għażiż tiegħi li bih jiena nitaxxaq. Aħna smajnieh dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja mqazza. U għandna wkoll kliem il-profeti li hu tal-ikbar qawwa. Tagħmlu tajjeb tħarsu lejn dan
bħallejn fanal li jagħti d-dawl f'post mudlam. Sa ma jibda jbeġbex il-jum u f'qalbkom titla' il-kewkba ta' filgħodu. Il-kelma tal-mulej. Dan hu ibni l-Aziz li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu ħammijaw lil Pietru u l-Ġagbu u l-ħuħ Ġwanni weħidhom. Tellaħħom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-bisu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabeż Pietru u qal il-Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn tliet tinet, waħda għalik, waħda l-Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl għattietom u minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: dan u ibni l-Aziz li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi, issimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq fuqhom, messhom u qalilhom: qumu, tibżawx. Ma refgħu għajnejhom u ma raw lil ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. U ma niżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom: tgħidu lil ħadd din id-dera saba' bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej tifħim il-Kristus. Mulej kemm hu sew li aħna hawn. Dan huwa il-kliem ta' Pietru meta Ġesu tella lilu u l-tnejn oħra Ġagbu Ġwanni fuq muntanja u hemmhekk tbiddel qudiemhom din id-dera hekk sabiħa u ta' glorja. Kellu raġun jgħid kemm hu sew li aħna hawn, għaliex hemmhekk kienet dera verament sabiħa tal-glorja ta' Ġesu. U miegħu kien hemm Mosè u Elija kif nistgħu naraw mod sabiħ f'dan il-kwadru li għandna hawnhekk it-titular. U tant kienet sabiħa li Pietru rrid li għamel tliet tinet mhux għalihom u mbagħad għal dawk li kienu hemm, jiġifieri Pietru, Ġagbu, Ġwanni, imma nesa lilu nnifsu l-oħrajn tliet tinet, waħda għal Ġesu, Mosè u Elija. Tant kienet sabiħa, rrid illi ittul din l-esperjenza, ma kif nafu kienet esperjenza qasira ħafna. U hemmhekk Ġesu ta' ħjiel tal-glorja tiegħu. Li kien importanti ħafna li jagħti dan il-ħjiel il għaliex ftit wara kellu jgħaddi mill-passjoni u l-mewt. U jekk aħna nersqu ftit iktar il-qudiem u niftakru f'dawn it-tlieta min-nies, Pietru, Ġagbu, Ġwanni, li kienu ma' Ġesu fl-Ort ta' Ġetsemani, hemmhekk ma qalux
kemmu sew li aħnaw qas qalu kemmu ħażina raqdu hemmhekk 3 darbiet mar Ġesu u jsibhom reqdin. Din il-ġrajja lek għandha rabta kbira mal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Illa li Ġesu rid jurihom biħjiel żgħir dak li kien se jiġri wara il-passjoni u l-mewt biex propju ma jżommux moħħhom illi mal-passjoni u l-mewt spiċċa kollox imma hemm xi ħaġa oħra li ġejja. U għalhekk din il-ġajja ta' trasfigurazzjoni rid jurihom li meta fil-passjoni jaraw wiċċ Ġesu kalpestat bid-daqqiet ta' ħarta jiftakru din il-ġrajja meta wiċċu kien jiddi bħax-xemx. U meta jarawh imniżża minn ħwejġu jiftakru f'din il-ġrajja meta il-biesu kien kollu dawl. U meta fil-passjoni jarawh naħa oħra ħallil u ħallil fuq is-salib jiftakru f'din il-ġrajja meta ħdeh kellu il-Mosè u l-Elija. U meta fil-passjoni jisimgħuh jgħid il-Ġesu dik l-ajta li jgħidha meħuda mis-salm Alla tiegħi għaliex tlaqtni, jiftakru din il-ġrajja meta l-leħen tal-missier għal dan hu ibni l-għażiż li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. Ara kemm hemm rabta mal-passjoni l-mewt ta' Ġesu u rrid għalhekk jurihom Ġesu illi dak li kien se jgħaddi minnu ma kienx l-aħħar kelma, imma kellu jgħaddi mill-passjoni u l-mewt biex jikseb il-qawmien. Kif se ngħidu ftit ieħor f'talba hawnhekk fil-Qudiesa, mela bdija qawwija u sabiħa li jurihom Ġesu biex is-salib ma jkunx ta' tfixkila d-dixxipli u biex juri li fil-ġisem kollu tal-Knisja kellha sseħħ fil-milja tagħha il-glorja tal-għaġeb il deret tiddi fir-ras tagħha Kristu nnifsu. U għalhekk il-messaġġ importanti li tagħtina din il-ġajja ta' trasfigurazzjoni huwa messaġġ ta' inkoraġġiment fil-ħajja, messaġġ ta' dawl fil-mumenti ta' dlam, ta' kuraġġ fil-mumenti meta aħna naqbdu qalbna, ta' għajnuna u sosten fil-momenti diffiċli tal-ħajja tagħna. U dan huwa importanti ħafna. Diversi nies anke li qed isegwu din it-televiżjoni qegħdin fis-sodda jew fl-isptar jew f'dar tal-anzjani jew qegħdin waħedhom u kultant tħossu din ċertu sentiment ta' dwejjaq ta' teħta qalb forsi din il-ġrajja tagħmlilna ħafna kuraġġ għax tfakkarna li aħna ngħaddu fil-ħajja mill-salib, ngħaddu fil-ħajja mid-tbatija, imma kif wedna Ġesu u mbagħad urina bil-qawmien tiegħu l-aħħar kelma hija kelma glorjuża li jagħtina Ġesu u li lilna tagħmilna lek ħafna kuraġġ anke fil-mumenti ta' tbatija biex qatt ma naqtaw qalbna, biex qatt ma nintrigbu mid-dwejjaq u mill-dbatija li jkollna ma nibqgħu mixin il-qudiem bil-kuraġġ. Dan huwa il-messaġġ importanti li qed jagħti Ġesu lilna llum u għalhekk tajjeb illi l-koll nitolbuh biex aħna dejjem inżommu f'qalbna u f'moħħna lilu u ikun is-Salvatur tagħna u jkun dak li fih nsibu l-għaxqa ta' ħajjitna ħalli jmexxina l-qudiem f'kull mument tal-ħajja tagħna. Il-messaġġ importanti illi tal-leħen tal-missier kien isimgħu lilu. U meta nisimgħu lilu
meta nħalluh lilu jmexxina li nistgħu tassew nimxu l-qudiem b'kuraġġ anki fil-mumenti l-iktar diffiċli tal-ħajja tagħna. U għalhekk it-talba li nagħmlu llum il-mulej hija mulej. Kun inti tassew l-għaxqa tal-ħajja tagħna, kun inti tassew illi tmexxina, għamel li nisimgħu il-leħnek u ngħixu skont dak li turina inti ħalli nibqgħu mixin il-qudiem anki fl-iktar momenti diffiċli qatt ma naqtaw qalbna għax inti dejjem takkumpanjana biex twassalna għall glorja miegħek fis-sema. Sa flimkien nagħmlu l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġissem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata tat Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tella s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mlejli għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li meqjum u weġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fil-Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma minn imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Iju nresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda li bxara tajba tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Fil-festa tat trasfigurazzjoni tiegħek jiena mulej biex aħna niftakru li inti tagħmlilna kuraġġ u tagħtina d-dawl fl-iktar mumenti ta' dlam f'ħajjitna nitolbu. Għamel li inti mulej tkun dejjem is-Salvatur tagħna li fik insibu l-għaxqa ta' ħajjitna u nisimgħu dejjem il-kelma tiegħek nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu fil-mard tagħhom nitolbu. Nitolbu għal din il-komunità parrokjali tal-Kalkara biex tkompli dejjem timbena bħala komunità ta' fidi, tama u mħabba. Nitolbu. Nitolbu għal żgħażagħ miġburin mal-Papa fil-jum dinja żgħażagħ, tant żgħażagħ mid-dinja kollha illi qegħdin illum stess u f'dawn il-ġranet kienu hemmhekk fi Lisbona l-Portugal. Nitolbu biex tkun għalihom il-koll esperjenza verament sabiħa ta' Kristu li huwa it-triq, il-verità u l-ħajja. Nitolbu. Nitolbu biex aħna dejjem inħarsu u nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna ilqa' t-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għad tifru glorja ta' Issu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħek. Qaddes mulej id-donni li qegħdin nofrulek f'ġieħ trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini u bid-dawl tas-sebħ tiegħu naddafna minn kull tebba ta' dnub bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U wera l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula u mela bdija qawwija u sabiħa l-ġisem ta' bniedem li kellu bħalna biex is-salib ma jkunx ta' tfixkil għad-dixxipli u biex juri li fil-ġisem kollu tal-Knisja kellha sseħħ fil-milja tagħha l-glorja tal-għaġeb li deret tiddi fir-ras tagħha Kristu nnifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċitu, is-smewit u l-art imlija mill-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sjenata biex minn rajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax jogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Arċisqof Joseph hawnhekk fostna li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għandna l-kol nitolbuk. Għatilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Mqazza, Omma Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli l-Martru qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو في كريستو ينعطى ليلك alla missiri tista' kollox flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħala ulied tal-istess missier tagħna. Inti missirna li inti fis-sema jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun dak li trid inti fis-sema ekda fl-art ikun dak li trid inti fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kull jum għatina l-lum ġnubitna ħfrinna bħalma naħfru lil minu għalina ħati la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni u t-tiġrib. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi danu il-ħaruf talla danu li jneħħi t-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistgħux. Isem id-dem ta' Kristu ħasuni ħajja ta' dejjem. Amen.
Nitolbu. Itqarbina bl-ikel tas-sema mulej, tbiddilna fi xbija ta' dak li jintrid turina d-dija tiegħu fit-trasfigurazzjoni glorjuża, ibnek Ġesu Kristu Sidna, li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Xtieq fl-eruq ta' din il-qudiesa, nagħti anki tisrima lilkom il-koll u l-barka lilkom il-familji tagħkom, speċjalment anki fejn hemm il-martu tbatija u lil parroċċa kollha li qed tiċċelebra 125 sena parroċċa. Tolbu biex aħna inkomplu dejjem nħarsu lejn Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna, u ħajkunu l-għaxqa tal-ħajja tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. ġejt quddiemek nitlob b'qalbi kollha tama fik f'dan il-jum tant sabiħ imħabb trid nagħtik. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kappella tas-Salvatur fil-Kalkara li nbniet fl-1680 wara li nħattet il-kappella li kien hemm qabilha fuq disinn ta' Lorenzo Gafà. Fiha kienet tiġi ċelebrata l-festa tas-Salvatur fil-jum liturġiku tas-6 ta' Awwissu permezz ta' qasar, quddiesa kantata u tqassim tal-għażiela lil dawk preżenti. Din il-kappella serviet bħala knisja parrokjali għal żmien qasir meta l-knisja l-oħra kienet inqerdet matul it-Tieni Gwerra Dinjija. Il-kappella sarilha restawr estensiv mit-taqsima tar-restawr fi ħdan il-Ministeru għar-Riżorsi u Affarijiet Rurali li tlesta fl-2009. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwista kopja u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.